Illum saret il-votazzjoni fost il-membri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. It-tesserati ġew mitluba jivvutaw f'mozzjoni li jew jażlu li it-tesserati jikkonfermawx lil kap Adrian Delija jew li ssir elezzjoni oħra għal kap nazzjonalista. Din il-votazzjoni saret fi sfond ta' ġlied kbir u ntriċċi bejn iż-żewġ fazzjonijiet, fejn fazzjoni ma tiflax lill-oħra. Il-fazzjoni ta' Delija ħeġġet lil kunsilliera jivvutaw favur konferma għal kap. Iżda l-fazzjoni ta' Simon Busuttil li sfiduċjat lil Delija għal 3 darbiet għamlet ġurnata timbotta għażla favur elezzjoni ġdida għal kap biex ikunu jistgħu jitfu żwiemel tagħhom fit-tellieqa. Id-deputati li sfiduċjaw lil kap ewlenin fosthom Teris Komodini Kakija, Beppe Fenekadami, Karl Guder, David Kaza, Roberta Mezzola u Simon Busuttil xeħtu l-vot kontra Delija. Fil-waqt li Adrian Delija xeħet il-vot sabiex it-tesserati jieħdu vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Intant, fl-aħħar ħinijiet beda jdur messaġġ b'referenza għal fazzjoni Busuttil li trid teqret lil Delija. Il-messaġġ jgħid li din il-klikka qed tagħmel minn kollox biex tieħu l-poter fida. Ġie allegat li nsterqet informazzjoni tal-partit u sim kart li juża l-partit għad-donazzjonijiet biex iħallas għal messaġġi tagħhom il-partit. Intqal kif din il-klikka qed tibgħat messaġġi b'isem il-partit biex ta' parsi huwa messaġġ uffiċjali mill-Partit Nazzjonalista. Intqal kif dan huwa illegali u l-klikka ġiet referuta bħala dik għal maratoni ta' ġbir ta' fondi lanqas kienet tiġbor ċenteżmu. Dwar l-apatija mill-fazzjoni ta' Busuttil lejn il-maratoni ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll l-eks kaxxier tal-Partit Nazzjonalista David Camilleri li semma kif saħansitra kien ikun hemm deputati li ma kinux imorru għal maratoni bl-iskuża li rridu jieħdu t-tfal il-futbol. Id-deputati ribelli kienu ħarġu stqarrija fejn ċaħdu din l-allegazzjoni li nsterqet informazzjoni mill-Partit Nazzjonalista.